Jiena naħseb. Beyond that, beyond l-obbligu. Inti temmen li l-partiti li għandna llum għadħa jaslu jagħmlu għadik? Jekk jaslu jagħmlu għana ma nafx, imma naħseb li jiena huwa naqra fl-interess tagħhom, jiġifieri għax fl-aħħar mill-aħħar daw iridu jiggvernaw fuq dan il-pajjiż. Ma nistax nifhem speċa x'tip ta' self-esteem tieħu inti. Meta tkun politiku u taf li ħafna mill-poter tiegħek huwa msejjes fuq il-mod patoloġiku li n-nies jinteraġixxu mal-partiġanizmu. Ma nistax nifhem kif tħossok tajjeb. Tara n-nies qed jiddibattu mbagħad jitlu n-nies tiegħek, lin-nies li jissapportjawk, forsi fil-profile picture għandhom ritratt tagħhom man miegħek u qed jitkellmu mit-toqba ta' sormhom. Speċta u turtani ħafna wkoll għax kemm nagħmilha ċok. Kompli. Turtani ħafna wkoll għax il-koll nafu il-partiti kemm għandhom seta' fuq dawn in-nies, li dawn in-nies jekk ngħidulhom isma' għamel XYZ ħajamlu XYZ, mela għalfejn ma jużawx dik is-seta biex jgħidulhom isma' lilna s-sapportjawna kemm tridu, għandkom raġun tissapportjawna għax aħna l-idejat tagħna u kif immexxu l-pajjiż 1000 darba jermin tal-oħrajn, u ħanajdilkom għalfejn jermin tal-oħrajn, għax l-oħrajn korrotti, daħidhom dawn l-affarijiet koll, mhux ma jimpurtax, huwa parti mill-kif nagħmlu l-politika li jiena nikkuntrasta il-partit tiegħi mal-partit tiegħek. Normali. Imma tista' iżżewweġ ma' dik isma' u tkellmu ta' nies.